Min April sa Ġunju, l-Air Malta rnexxielha tnaqqas bin-nofs it-terf tagħha mill-operat, żiedet id-dħul u żiedet in-numru ta' passiġġieri meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Matul dan il-kwart, il-linja nazzjonali naqset it-telf mill-operat għal 3.3 miljun euro, jiġifieri bin-nofs meta mqabbel ma' 6.1 miljun euro telf tal-istess kwart tas-sena 2012. Dawn ir-riżultati pożittivi parzjali ġew miksuba permezz ta' żieda fit-dħul tal-kumpanija u kif ukoll miż-żiediet fin-numri ta' passiġġieri. Fil-fatt in-numru ta' passiġġieri li jażlu l-kumpanija Air Malta sabiex jivvjaġġaw minn April sa Ġunju jammontaw għal kważi 500,000, ġifieri żieda ta' 6.2%. Dan wassal sabiex l-Air Malta rreġistrat l-aqwa Ġunju f'termini ta' ġar ta' passiġġieri f'dawn l-aħħar 5 snin. Il-prestazzjoni tal-ħin kienet fattur ieħor li wassal għat tnaqqis fit-telf tal-operat fejn għall-ewwel darba qed tiġi rrappurtata li l-linja tal-ajru tejbet ir-riżultati tagħha drastikament minn 5.5% għal 84.6%. Dan il-kejl operattiv jindika l-persentaġġ ta' titjiriet li telqu fi żmien 15-il minuta mill-ħin skedat ta' tluq tagħhom. Ir-riżultati finanzjarji awditjati ser jiġu ppreżentati fil-laqgħa ġenerali annwali u maħruġa lill-pubbliku f'Ottubru.